Il-gawwi l-asfu li adatta malajra ċirkostanzi li jkun fihom. Di mhijiex kombinazzjoni li l-kumpanija marittima Greenwave għażlet li dan l-asfu biex jirrappreżentaha snin li ġejjin bħala parti mill-bidla fl-apparenza mir-rasa sa saqajja. Jgħidu li l-musmar il-qadim jaqla l-ġdid u dan għaliex iż-żminijiet jinbidlu u wieħed irid jifhem li l-bżonnijiet tal-klijenti jinbidlu wkoll. Dan stqarru Godwin Sherry, d-direttur maniġerjali tal-kumpanija li llum bidlet isimha għal Greenwave. Sherry stqar li din il-bidla fl-apparenza kienet essenzjali sabiex ukoll tirrefletti l-viżjoni tal-kumpanija snin li ġejjin. Ridna naraw x'inhija il-perception tal-klient tal-kumpanija tagħna. U provajna nitrasformaw dak f'logo ġdid, f'disin ġdid, aħna qegħdin hemmhekk sewa l-bnazzi u mal-temp. Qegħdin hemmhekk meta l-klient għandu l-problemi u qegħdin hemmhekk meta l-klient m'għandux problemi ma jrid servizz regolari. Iżda dil-bidla mhix waħda superfiċjali, hija bidla li tirrikonoxxi t-temi attwali li jikkonċernaw in-nies fosthom l-ambjent. Llum il-ġurnata l-ambjent huwa ovvjament il-suġġett topiku ta' kulħadd. Il-baħar huwa il-heritage uman u għalkemm nagħmlu użu minnu biex inġorru l-merkanzija fuq irridu nieħdu ħsieb li ma nikkontaminawx u nippreservawh għal ġenerazzjonijiet tal-futur. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Suq tal-Proprjetà Krista Ġust stqar li din il-kumpanija qed tagħti viżjoni ta' sostenibilità u din il-bidla qed tagħti ċans li l-kumpanija timxi ma' żminijiet. Spjega li s-settur marittimu jiġġenera numru kbir ta' xogħlijiet u qal li l-Gvern huwa medi li jgħin lil din l-industrija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.